Fix-xhur li ġejjin, persuni li qed jiskontaw sentenza l-ħabs u li f'xi mument f'ħajjithom missew mal-prostituzzjoni se jibdew jingħataw għajnuna speċjalizzata u professjonali. Dan bħala parti minn programm offrut mill-Istat, frott diskussjonijiet li saru bejn il-Gvern u Dar Hosea, l-unika dar f'Malta mmexxija mill-volontarjat li tiffoka esklusivament fuq każijiet ta' prostituzzjoni. It-tabiba Anna Vella, waħda mill-persuni li jmexxu Dar Hosea, li tkellmet magħna bit-telefon bħala parti mill-ħidma tad-dar biex tipproteġi l-identità tal-vittmi, spjegat li d-dar tilqa' fiha nisa li jingħataw kwalunkwe għajnuna li jkollhom bżonn, bħal ikel, ħwejjeġ u assistenza legali. L-ideja ta' dal-programm hija biex waqt li jkunu qegħdin jiskontaw l-aħħar biċċa tas-sentenza tal-ħabs huma jingħataw ċertu skills u ċertu għajnuna psikoloġika u ċertu għajnuna anka medika fej jistgħu joħorġu hemm barra u flimkien ma' social workers u nies professjonisti jkunu jistgħu jibdew ħajja ġdida iktar b'saħħitha milli kieku qabdu u ħarġu l-barra mingħajr għajnuna ta' xejn. L-għaqda mhux governattiva diġà tagħmel dan ix-xogħol b'mod regolari. Iżda din hija l-ewwel darba li se tingħata fondi mill-Gvern biex ittejjeb is-servizzi tagħha, b'mod li jagħtu lura d-dinjità li dawn in-nisa jkunu tilfu minħabba tlajjar u l-prostituzzjoni. Sew jkollhom ħafna problemi mhux biss li għandhom x'asma prostituzzjoni, ma ħafna drabi jkun hemm problemi ta' droga, jkun hemm problemi li tilfu tfal, li tilfu d-dar tagħhom, jkun hemm ħafna problemi. Aħna ngħidu empowered u enabled biex jistgħu jaffrontaw il-ħajja biktar strumenti u biktar saħħa milli kieku nħallhom waħedhom jaffaċċaw il-ħajja waħedhom. Is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli qalet li dan il-programm huwa biss parti mill-ħidma tal-Gvern biex isaħħaħ u jħarrax il-ġlieda tiegħu kontra dawk li jisfruttaw persuni vulnerabbli u biex il-vittmi minflok ikunu penalizzati jingħataw l-għajnuna meħtieġa. Dan huwa l-ewwel pass parti minn exit program għal prostituti illi b'xi mod jew ieħor ikunu qegħdin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u se nagħtuhom dik l-għodda neċessarja biex insaħħuhom fid-deċiżjonijiet tagħhom u biex ġala darba joħorġu mill-faċilità korrettiva ikollhom ħajja il bogħod miċriki ta' prostituzzjoni.